Il-whip tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista għamel l-almu tiegħu biex ma jidħolx bejn il-Basla u Oxrita. Dan meta mistoqsi dwar il-kuntratt tal-Alberta u r-responsabbiltà ta' George Pulicino. Fl-ewwel tentattiv biex jaħrab mill-mistoqsijiet fuq is-suġġett, Aġus qal li ma jridx jitkellem fuq sentejn ilu. Fi żmien George Pulicino kienet aċċettata Meta? fi żmien George Pulicino. Kemm ilu ġejjin? 2012 hemm kienet Sentejn ilu. aċċettata feed-in tariff ta' 16 miljun euro. Ma nafx hekk aċċettabbli għalik. Ħammarru sentejn ilu, għax ma nistaqsux jekk il-power stage ħad tkun lesta ħarsu għal-futur. Għax ma nsux il-parlament u xajn. Aċċettabbli għalik. Għatlek hekk jiena. Aċċettabbli jew le? Iva jew Nħarsux lejn il-futur. Inti Aċċettabbli saqsu għaw nħarsu lejn il-futur. Naħseb temmel- Tiġi hawnhekk u saqsja fuq il-passat. George Pulicino ddifenda bl-aħrax dan il-proċess u meta kien żvelat il-każ qal li kien nadif iktar minn kull deputat fin-naħa tal-Gvern. Tixbiha li kellu jirtira l-għada minħabba ruling li talab il-Ministru George Vella. Staqsejna lil Aġus jekk jemminx li Pulicino huwa l-iktar deputat nadif. Għal dan wieġeb hekk. Temmen li George Pulicino huwa l-iktar deputat nadif iva jew le? Aħjar saqsi lil kull deputat li jidħol hawn ġew u jtik risposta. Deputati tinsaqsi temmen. Ma saqsejtux dak li għadda? Intervista lilek. Dak tal-Labor. Temmen li George Pulicino huwa nadif. Mux il-poplu jiddeċidi fl-elezzjoni tħilsa u kulħadd jirrispondi għal emilu.